Nhar l-erba' l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Hemm Fenech qalet li tkun ereżija jekk wieħed jgħid li m'hawnx vapuri li jaħżnu l-LNG. Għaliex qatt ma ħadd qal li m'hawnx vapuri li jġorru l-LNG. Dik hija ereżija kbira. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat Hemm Fenech kemm il-darba tkellmet dwar il-ħtieġa li l-vapur tal-LNG ikun ankrat barra il-port ta' Marsa Xlokk. Hija baqgħet issostni dan anke wara li esperti sostnew li m'hemmx riskji bil-pjani li għandu l-Gvern li l-vapur ikun ankrat iktar il-ġewwa. Iżda f'Jannar tas-sena l-oħra, fl-eqqel tal-kampanja elettorali, Hemm Fenech kienet kelmet biss dwar kemm hu diffiċli li wieħed isib vapur bħal dan. Jiġifieri biex tiċċarterja tikri dawn il-vapuri dan it-tip, ma nafx kif ħassir għaliex huma limitati ferm għaw 4 biss minnhom. U fil-fatt mill-informazzjoni li għandi, dawn il-vapuri huma diġà iċċarterjati, huma diġà in service, ma naħsibx li mhumiex available. Iżda jidher li l-ikbar dispjaċir li għandha Hemm Fenech mhuwiex li issa instab il-vapur. L-ikbar dispjaċir li għandi li ma poġġik xaw għax intik xi waħda ħallini ngħid tiegħi. Tibdix hekk hemm bżonn ikbar, hekk hemm bżonn. Fuq il-programm għandi xi ngħid Hemm Fenech tbaqgħet mhux ħażin u meta kienet diskussa l-Presidenza tar-Repubblika kellha dan xi tgħid lid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela. Mela ħalli nispiċċa oħra ngħidlek jiena inġibajnejha wara widnejja Andrew meta nisma' dawn l-affarijiet. Għaliex irrispettivament minn dak li tajt il-Kostituzzjoni, dan huwa partit li tela blajta ta' Malta tagħna l-kol. Mela jekk jiena nitla blajta tagħna l-kol u hemm il-konswetudini li il-President jiġi appuntat wara